Jien ma kienx Kembri naħlef li qatt ma kelli kuntatt, rajtu darbtejn biss f'ħajti. Xed dan il-middleman Melvin Toma ix-xutow li nifiltil ta' Daphne Caruana Galizia hekk kif il-ġimgħa reġgħet tkompli tinstema' l-kumpilazzjoni kontra l-aħwa Alfred u George De Giorgio u Vince Muscat, l-allegat eżekuturi fil-qtil ta' Caruana Galizia. Fil-preżenza tal-akkużati instemmu r-recordings ta' konverzazzjonijiet li kellu Toma ma' Jürgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Għal darb'oħra Melvin Toma reġa' ddikjara kif daħħalu f'moħħu li Keith Schembri huwa mdeffes f'dan il-qtil, mhux għax xi darba Schembri kellmu fuq dan il-qtil. Jien dejjem daħħalt lil Keith Schembri magħhom fil-keffa, però lili Keith Schembri qatt ma kellimni dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u lanqas qatt ma ddilli xi flus, saħaq ix-xut. Fil-fatt wara recording minnhom li nstema', Toma xett. Jürgen Fenech qatt ma qal li Keith Schembri huwa involut fil-qtil. Fil-fatt kif smajtu fil-recording, Jürgen qalli li Keith kesaħ meta qallu x'għamel u qalli wkoll li Keith Schembri daħal fin-nar għalih. F'recording ieħor Melvin Toma nstema' jagħmel pressjoni fuq Jürgen Fenech sabiex ikellem lil Keith Schembri biex jirranġa lil fulu lil koħħu liċ-Ċiniż u jingħataw il-ħelsien mill-arrest. Iżda Jürgen jinstema' jgħidlu dak lanqas irranġa l-affarijiet tiegħu b'referenza għal kawżi li kellu Keith Schembri l-qorti. F'recording ieħor jissemma l-imħallef Mizzi, b'Toma qal lil Jürgen Fenech biex ikellem lill-imħallef Mizzi biex l-allegat eżekuturi itjhom il-ħelsien mill-arrest. Jürgen Fenech qallu ma tarax. Jürgen qallu li Keith Schembri mar jitkixxef mingħand l-imħallef Mizzi fuq il-libertà kundizzjonata, iżda Toma ċara li hu ma jafx dan hux vera għax fil-verità l-eżekuturi għadhom sa issa arrestati. Qal ukoll li kien qal lil Jürgen biex ikellem lil Joseph Muscat, imma Jürgen Fenech qallu dak ikun l-ikbar żball li nagħmel. Melvin Toma qal li Jürgen Fenech u Johan Cremona kienu jgħidulu li Chris Cardona involut fil-qtil. Melvin Toma reġa' ddikjara li hu qatt ma kellu kuntatt ma' Chris Cardona u dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia lil persuna waħda jaf, lil Jürgen Fenech. Jien, Sinjura Maġistrat, persuna waħda naf, Jürgen Fenech ta' Tumas. U qabbad noqtola. Nhar it-tnejn mistenniexet Johan Cremona fil-kumpilazzjoni ta' Jürgen Fenech. Il-prosekuzzjoni fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia qed titmexxa mill-Ispettur Keith Arno u l-Ispettur Kertzara. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.